Illum nagħmlu festa ta' San Didaku. Bħala żagħżugħ fi Spanja, Didaku issieħeb fl-Ordni Franġiskan sekular u għex għal xi żmien bħala eremita. Wara, Didaku laħaq patri Franġiskan huwa żviluppa r-reputazzjoni ta' idea kbira fuq it-triqat ta' Alla. Il-penitenzi tiegħu kienu erojċi u kien ġeneruż ħafna mal-foqra. Didaku mar jagħmel il-volontarjat fil-missjoni fil-Gżejjer Kanarji u taħ l-enerġija kollha. Huwa kien ukoll superju ta' kunvent hemmhekk stess. Fl-1450 huwa kien mibgħut lejn Ruma biex jattendi kanonizzazzjoni ta' San Bernardin ta' Siena. Ħafna mill-patrijiet miġbura madwaru mardu. Didaku għad f'Ruma għal 3 xhur idur bihom. Wara irritorna lejn Spanja u ta' kollox għal kontemplazzjoni. Waqt li kien qiegħed imut, Didaku ħares lejn il-kurċifiss u qal: "O njama fidila, imsimer prezzjużi, int ħallast pis eċċessivament ħelu, għalik titqis denja it-batija li l-mulej u r-re tas-sema." Didaku huwa prova ħajja li Alla għażel dak li huwa bluqa għad-dinja biex waqqaf il-mistħiel l-orrif. Alla għażel dak li huwa dajjef fid-dinja biex iwaqqaf il-mistħija lill-qawwi.